Gvern in the red, dan il-budget ma jindirizzax l-issues vera li qed jolqtu lin-nies, budget li qed juri kemm il-gvern huwa maqtuħ mir-realtà. Dan huwa dak li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'konferenza tal-aħbarijiet li saret ftit mumenti biss wara li nqara d-diskors tal-budget. Budget b'ħafna kliem sabiħ, però li ma joffri ebda direzzjoni u soluzzjoni għal pajjiżna. Budget illi ma jindirizzax il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Bernard Grech qal li dan il-budget ta' kważi satejn lanqas ta' indikazzjoni ta' fejn il-gvern ta' Robert Abela se jkun qiegħed jieħu il-pajjiżna il-qudiem. Ma nafux fejn dan il-gvern irid jieħu il-pajjiżna għada altru milli ċertezza u stabilità. Mhux ta' bxejn li 70% taż-żgħażagħ jridu jsibu futur barra minn pajjiżna. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Clyde Caruana naqas milli jindirizza tassew il-pis tal-għoli tal-ħajja u tefa' dan il-pis fuq is-sidien tan-negozji. Minflok refa' parti miż-żieda u billi qatal ħela u tberbieq tefaħħa kollha fuq is-sit tan-negozju. Dwar it-traffiku Bernard Grech qal li l-gvern naqas ukoll milli jindirizza din il-kwistjoni lanqas għamel referenza denja fuq kif se jsaħħaħ l-edukazzjoni. Anzi rajna kif fl-aħħar xahar il-gvern naqqas il-fondi għall-università iżda minflok għażel li jagħti aktar flus lil dawk ta' madwaru. Intant Bernard Grech qal billi qal il-ġimgħa d-dieħla l-Partit Nazzjonalista se jkun jagħti wassal x'kien jagħmel aħjar għal Malta bidejat u proposti tanġibli li joffru tassew kwalità ta' ħajja li tixraq lin-nies. Bħallum ġimgħa se nkun qed nuri kif il-Partit Nazzjonalista joffri viżjoni alternattiva għal pajjiż u se nkun qed nelenka il-viżjoni u proposti tagħna għal kwalità tal-ħajja li jixraqlek. James Aronellu, Net News.